Grupp ta' abbatini żgħażagħ irritornaw lura Malta minn żjara li għamlu fil-Vatikan, flimkien ma' Father Franz Bonnici li mexxa l-grupp. Huma kellhom ċerimonja tal-vestizzjoni fil-Vatikan stess. Il-ġuventur għamlu esperjenza sabiħa li mhux se jinsuha malajr meta kellhom ukoll ix-xorti li jiltaqgħu personalment mal-Papa u saħansitra għenuh fil-Qudiesa. Kienet esperjenza vera sabiħa fej iltqajna mal-Papa, konna anke ngħinu f'servizzi tal-Qudies tal-Ħadd. L-esperjenza li kellna mal-Papa kienet vera sabiħa għax isek l-ewwel ma tkunx taf isek il-persuna kemm importanti, mbagħad dak il-ħin tinduna x'intiħu bidejh miegħu tkellmu tinduna kemm dik il-persuna hija vera importanti. Huma qalu li ħassewhom emozzjonati u eċitati fil-mument qabel ma ltaqgħu mal-Papa u li kienu ilhom jistennew dak il-mument u qattaw ħin twil jippreparaw għalih. Kont vera eċitat u ma bdejtx nemmen li kien il-Papa. Konna għamilna ħafna rehearsals ta' ritratti u fl-aħħar konna jirna nistennew u fl-aħħar ġi. Mistoqsija dwar il-karattru tal-Papa wieħed mill-labbatini wieġeb hekk. Huwa serju ma ċajtir fl-istess ħin li jaff jinżella ta' żgħar. Ħassejtukom komdi miegħu? Hija ħafna. Waqt iżjara huma kellhom ukoll okkażjoni iżuru postijiet storiċi fil-Belt Taljana. Dan ma kienx l-ewwel grupp ta' abbatini li ttellaw il-Vatikan. L-ewwel darba li saret żjara bħal din kien 53 sen ilu, meta fl-1965 il-kanonku Delija tella l-ewwel grupp ta' subin. Dun Luigi de Guara u Dun Valent Borġ ukoll għamlu snin itellaw gruppi diversi. Dun Franz Bonnici ilu 20 sena jakkumpanja lil dawn il-gruppi.